Il-Prim Ministru Robert Abela qal li minkejja l-inċertezza fis-swieq internazzjonali, Malta għandha biżżejjed provvista ta' enerġija biex l-ekonomija tibqa' għaddejja. Fit-tmiem laqgħa ma' rappreżentanti tal-enerġija, Dr. Abela sostna li l-Gvern se jkompli jżomm stabbli l-prezzijiet tal-enerġija għal familji u n-negozji. Qegħdin għal darb'oħra preparati biex ikollna il-provvista kollha li hija meħtieġa ġewwa pajjiżna, kemm għal dak li huwa gass, għal dak li huwa petrol, għal dak li huwa diesel, għal dak li huwa wkoll aviation fuel biex niżguraw illi l-industriji ġewwa pajjiżna jibqgħu għaddejjin, il-familji wkoll jibqgħu għaddejjin u għal dan l-iskop ukoll issa nhar il-ġimgħa ser inkun qiegħed inlaqqa l-MCSD sabiex nagħtihom l-ispjegazzjonijiet tekniċi kollha li huma meħtieġa nagħti wkoll is-serħan il-moħħ lill-stakeholders tagħna li jiffurmaw parti mill-MCSD tal-xogħol li sar diġà, ix-xogħol li qed isir bħalissa u x-xogħol li ħanibqgħu nagħmlu fil-futur. Iċ-Ċermen Eżekuttiv tal-Enemalta Rajin Fava qal li l-pajjiż jiflaħ jibqa' jissussidja l-prezzijiet tal-enerġija anke minħabba sorsi differenti ta' ġenerazzjoni ta' enerġija li jinvesta fihom il-pajjiż. Iżda wkoll grazzi anke tal-hedging illi l-Enemalta għamlet ukoll assigurat illi dan il-prezz jista' jkun u jibqa' stabbli wkoll. Għaldaqstant tkellimna wkoll fuq is-serħan il-moħħ tal-ħażna tal-LNG illi għanna, bil-kuntatti illi għanna, sabiex permezz dan nibqgħu nissupplixxu lil Malta bl-LNG. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli qalet li waqt li l-Maltin qed iħallsu €34 għal kull litru petrol u €21 għal kull litru diesel, il-medja fiż-żona euro hija ta' €95 għal kull litru ta' petrol u €16 għal kull litru ta' diesel. L-ewwel net għandna sistema finanzjarja b'saħħitha f'pajjiżna, it-tieni net konna kapaċi nikkonvinċu lill-Kummissjoni Ewropea li stabilità fil-prezzijiet hija meħtieġa għal pajjiż tagħna. Qalet ukoll li Malti għall-uniku pajjiż Ewropew li għall fuels tal-karozzi tuża sistema ta' hedging.